Il-budget tal-2020 intlaqa tajjeb ħafna minn diversi msieħba soċjali u kollha kummentaw b'mod pożittiv dwar il-miżuri mħabbra li se jkomplu jinċentivaw is-suq tax-xogħol. Bla dubju li l-qasam tal-ambjent li din is-sena nata importanza bla preċedent fosthom b'35 miżura konkreta ġibet l-attenzjoni tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi. L-MDA laqgħet ukoll bosta miżuri bħall-estensjoni tal-iskema tal-first time buyers bl-eżenzjoni tat-taxxa tal-bol se tiżdied minn 150,000 sa 175,000 euro li minna se jifrankaw 6,500 euro. Il-MDA tinsab sodisfatta b'dal-budget, ħafna mill-proposti li għamilna intlaqaw u proposti oħra li kienu inatawna is-snin ta' qabel ġew kollha estiżi u nħossuh li budget li ħajkompli jkabbar l-ekonomija. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Chwiereb apprezza l-fatt li l-Gvern laqa ħafna mill-proposti tal-Kamra tal-Kummerċ u jinsabu fil-budget għas-sena d-dieħla. Ma nħossux li kien hemm sorpriżi, nidu biċir nindunaw ukoll li m'hemmx taxxi ġodda fuq il-businesses. Nirrikonoxxu wkoll li forsi għall-ewwel darba qegħdin nieħdu l-ewwel passi seri lejn strutturi lejn pajjiż li għandu l-carbon footprint tiegħu baxx. Fl-isfond ta' ritmu ekonomiku b'saħħtu l-President tal-GRTU, Paula Bela, iddeskriva l-budget tal-2020 bħala wieħed pożittiv, b'mod partikolari l-miżura ta' tnaqqis fit-taxxa tas-sara. Dik tal-mezzi għali l-impjegati ħallas 15% tolqotna tajjeb għax min għandu l-impjegati miegħu is-soltu meta kien ma kienx bħal del-miżura, imur jagħmellek part-time ma' xi ħadd ieħor u hekk jista' jibqa' jaħdem miegħek kulħadd taf inti li għandu bżonn il-ħaddiema allura inti jekk ikollok il-ħaddiema tiegħek lesti biex jagħmlu iktar overtime inti tista' taqdi il-negozju tiegħek. Din il-miżura ntlaqet tajjeb ukoll mill-President tal-Forum Marco Bonnici li tkellem ukoll dwar iż-żieda ta' ġurnata oħra tal-lif għal ħaddiema. Il-kwistjoni ta' ġurnata tal-btajiet li jaqbtu fil-weekend hija importanti li il-Gvern żamm il-kelma tiegħu fil-fatt ħerġa' ta' għad-dis-sena sa fejna fin hija t-tielet sena konsekuttiva li qed itieħ u hija xi ħaġa importanti għax sa mill-bidu qed aħna konna kritikajna dik il-miżura li kienet ittieħdet minn il-ħaddiema. Din il-miżura ma ntlaqetx bl-istess mod mill-MHRA. Bil-President Tony Zara jinsisti li diġà hemm ħafna lif. Minkejja dan il-Gvern dejjem ta' priorità il-ħin ta' kwalità mal-familja u għaldaqstant sena wara l-oħra wettaq din il-weda elettorali. Budget huwa wkoll budget soċjali joħsieb il-nies l-iktar li għandhom bżonn żid ġurnata lif ma nistax ngħid illi aħna kuntenti illi żid ġurnata għax diġà hemm ħafna lif u allura jidrilna illi ma kienx hemm bżonn tiżdied din il-ġurnata, però napprezzaw illi dina kienet wieda politika allura trid tiġi attwata. L-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem laqet il-budget tas-sena d-dieħla u d-Direttur Ġenerali Joseph Farrugia innota li ġie ppreżentat f'sitwazzjoni meta pajjiżna tigawdu minn stabilità makroekonomika b'saħħitha, livelli ta' qatt u inflazzjoni baxxi u tkabbir ekonomiku pożittiv ħafna. Laqa b'mod partikolari l-miżuri ambjentali li fi kliemu għal uħud jaf jidhru żgħar imma li kollettivament jistgħu jħallu impatt pożittiv li jmur lil hinn. Bħala eżempju tkellem dwar miżuri li għandhom lan li jnaqsu l-konġestjoni tat-traffiku. Inta ħajkollok ħaddiem li ħajġi x-xogħol mhux bin-nervi għax ilu seha moħħal bit-traffiku ma x'wasal aktar malajr. Jekk għandek ambjent barra illi huwa isbaħ u għalhekk illum il-pubbliku huwa konċernat ħafna mill-challenges ambientali anke mid-demografija. Il-fatt li waħda nisfidi li għandna huwa li n-nies fil-pajjiż qegħdin jiżdiedu brata maġla. Dawn huma affarijiet li rridu nilqu għalihom u għalhekk qed ngħid illi rridu nħarsu fit-tul. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.